Il-Bord ta' Reviżjoni tal-Kuntratti Pubbliċi laqa 57% tal-appelli dwar kuntratti mogħtija mill-Gvern. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie ppreżentat ir-rapport tas-sena li għaddiet, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li l-Gabinett mistenni jiddiskuti miżuri li permezz tagħhom min jitlef appell irid jikkumpensa b'xi mod għad-dewmien li jkun ikkawża. Illi ma jkunx hemm appelli frivolużi. Ġifieri tagħmilhom għax irħas appella u żomm il-procurement. Jispiċċaw il-pazjenti mingħajr mediċini u jkollok tagħmel direct order biex tixtrihom. Ġifieri dawn għandhom jinqataw. Issa, jekk inti tagħmilha tassattiva ħafna biex wieħed jappella, tispiċċa tiskoraġġixxi min qed jappella l-raġunijiet tiegħu. Allura trid tkun hemm bilanċ. Ir-rapport juri li matul is-sena li għaddiet kien hemm żieda fit-tenders maħruġa mill-Gvern u għalhekk żdiedu l-appelli. Iċ-Chairman tal-Bord Dr. Anthony Kassar qal li fost ir-raġunijiet tal-appelli hemm in-nuqqas ta' esperjenza minn membri involuti fil-proċess tal-evalwazzjoni tal-kuntratti pubbliċi. Illi waqt l-evaluation process il-kumitat li evalwa ma jkollux dik l-esperjenza u technical knowledge biżżejjed biex jevalwa tajjeb. U t-tieni waħda kienet illi waqt il-formulation ta' tender document itself ikun hemm nuqqasijiet. Mir-rapport joħroġ ukoll mit-43% tal-appelli li ma ntlaqgħux kienu biss 1% tal-każijiet li marru l-qorti. Dr. Kassar qal li fl-aħħar 6 snin ittieħdu aktar minn 800 deċiżjoni bl-akbar qatt ikun matul is-sena li għaddiet. Il-Ministru Cicluna qal kif dan ikompli jżid ma' trasparenza li bih qed jimxi dan il-Gvern. Kien hemm backlog speċjalment għal proġetti li jiġu finanzjati mill-fondi tal-Unjoni Ewropea, ikklerjhom kollha għax l-effiċjenza hija importanti ħalli ħadd ma jqgħod jistenna la l-konsumaturi li qed jistennew servizz mill-Gvern jew mediċini ma jibqa' mingħajrhom. U lanqas li nitilfu fondi tal-Unjoni Ewropea, ġifieri dak l-ewwel xogħol tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.